L-aħħar wirja ta' Omar fl-arena tal-kompetizzjoni tal-klib waslitu għall-aħħar vjaġġ ta' ħajtu. Ek saħaq ma' News Xompita Zoppardi li spjega kif il-kelb tiegħu ta' razza Doberman inqatel kawża ta' avvelenament. Din għalih kienet l-aħħar xew ngħidha kif inhi. Omar issa rebaħ ma għandu bżonn li xejn il-ħadd, Omar kien champion ġifieri junior champion ta' xi 6 pajjiżi, adult champion ta' xi 8 pajjiżi. Ma kienx baħlu xejn xirbaħet jiena il-kelb kien jieħu pieċir imma at the end of the day kelb jixraqlu issa jgħix il-ħajja tiegħu bħal kull kelb ieħor normali. Mama News, Xompita Zoppardi spjega kif minkejja ftit li xejn kien joħroġ lill-kelb tiegħu barra. Ġimielu Omar ħasem fil-kompetizzjoni Champion of Champions illi saret fil-ground tal-Musta. Il-ġimgħa daħħalni ġorring u Marta tajjeb ħafna, is-sibt daħħalni ġorring u l-kelb ma mexiex sew. U frattant irbaħt bil-kelb liħor tiegħi Blade. Xompit semma kif minkejja il-ħadd li għadda il-kelb kien jidher normali. Wara li qasmu il-flegu Omar ma kienx qed iħossu sew tant li żaqqu bdiet tintefaħ. Żajna li forsi bisħana u ngħidu qidret siltu darbtejn bl-ilma kiesax bżajt li għamilx il-sabi sħana għax sħana naf li kien tiddejqu. ċef tiegħu imma l-ħatfla xi għax morna d-darraġa ma kienx sew. Xompit spjega kif malli ħasslu il-kelb huwa beda jirkupra. Madankollu ftit tal-ħin wara beda jerġa' jħossu ħażin, tant li t-tnejn saru l-eżamijiet mediċi kollha fejn ir-riżulta mit-test tad-demm illi Omar kien bella xi velenu. Kelb il-solta kien kelb saħtu ta' karattru sod ħafna, għamil ġimma jipprova jgħelib imma ma rnexxilux. Xien għamil nielu l-autopsja l-unika ħaġa li sintomi tal-avvelenament kienu jidhru iktar minn ġew milli minn barra. U l-unika ġiex affarijiet li sidnielu ġo fih kienu biċtejn fwiet li kienu mnixfin tajjeb ħafna li sintendi l-ġisem ma nixxilewx jiddiriġixxihom. Minkejja Omar kienet jirċievi l-kura sabiex jirkupra minn dan l-inċident, sfortunatament tilef il-battalja mal-mewt. Jien il-dispeċini bies li il-kelb miet tortament u bota biex mietu. Għaxu pratikament bil-medicina li kien edin toħ ma kienx jgħed batut imma l-aħħar 5 minuti ta' ħajtu ma kienu jisbjaħ. Minkejja id-destin ta' dan id-Doberman intemm ħesrem, sidu jiddeskrivih bħala kelb uniku. Terri jisabjaħ, maħbub minn kol minna mela miegħu. Jibqa' jara fil-kulħadd. Bniedem irid isellem il-kulħadd, il-kull min jafu irid isellemlek, jofu. Jarfu, jajjatlu u ferfir dembu jħares lejhom. Mal kienu mar. Diffiċli biex jarġa' kelb bħala mar.